Project Green ta' tbidu għax-xogħlijiet sabiex żona ta' madwar 8870 metru kwadru f'Pembroke tinbidel fi spazju miftuħ, proġett li se jkun qiegħed joħloq ġnien komunitarju f'lokalità tant urbanizzata. Il-ġnien William Harding f'Pembroke se jkun qed jiġi żviluppat fuq sit li kien mikseb il-Konkos. Din ir-riġenerazzjoni se twassal għal tħawwil ta' mit-siġra, ġibjun taħt l-art u r-restawr tal-ħitan tas-sejjieħ fost l-oħrajn. Bi preparazzjoni għal dan ix-xogħol bħalissa għaddejjin ix-xogħlijiet ta' skavar u l-formazzjoni tal-passaġġi. Dan il-ġnien li mistennijiet lesta fl-2025 ser ikun aċċessibbli għal madwar il-familja f'inqas minn 10 minuti mixi. Kif spjegat Cheryl Camilleri, perit ta' Project Green, it-tħawwil tas-siġar u pjanti se jsaħħu l-biodiversità tal-ġnien waqt li jagħtu dera isbaħ lill-ispazju. Żoni dedikati għall-lob ta' tfal u żoni dedikati għal picnics se jipprovdu spazju versatili fejn persuni ta' kull età jistgħu igawdu ambjent nadif u sabiħ. Hawnhekk qegħdin William Harding fejn minn sit tal-Konkos se nkun qegħdin nagħmlu ġnien. Bħalissa qegħdin neskavaw madwar 100 metru l-isfel mill-livell eżistenti sabiex jimtala bil-ħamrija. Se nżommu s-siġar eżistenti kollha u se nżidu madwar 100 oħra magħhom. Se nagħmlu passaġġ aċċessibbli li jaqgħad is-sit min-naħa l-oħra. Dal-passaġġ se jgħin ukoll sabiex l-ilma tax-xita jipperkola minnu.